U evidenti li l-membri parlamentari laburisti qed jiġu sfurzati minn Robert Abela u l-klikka ta' Kastilja biex jappoġġjaw lil Edward Zammit Lewis wara li l-Gvern diġà rreżista milli l-Parlament jiddiskuti b'urġenza mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-futur politiku tal-Ministru tal-Ġustizzja u l-Governanza. Il-mozzjoni tresqet mill-Partit Nazzjonalista wara li kien żvelat kif il-Ministru Zammit Lewis kien qed jikkonfoffa ma' Jorgen Fenek meta suppost kien qed jara li ssir ġustizzja. F'wieħed mill-messaġġi li bat lill-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja, żvelati mill-medja fil-jiem li għaddew, Edward Zammit Lewis kiteb li skontu il-Laburist u ġaħan, kumment li weġġa lil diversi partitarji Laburisti fosthom waħda li ċemplet fuq Net FM biex tesprimi r-rabja tagħha. Issa jiġi Zammit Lewis għal-vot jgħidlu, ja janna ġaħan, ġaħanu, mela tiġifieri ġi janna ġaħan, wara daw l-iskandli ma jistħiex jiġi jgħid, law, għatek jiġi ġaħab tieħu ħabbat, le, minix ġaħan jiena, ara ma tiġix tħabbat lu jaf min jiena xew jarafni, ara ma tiġix tħabtuli u l-ebda gvern ma jiġi iżini għadba xelejna fl-aħħar. Rajt Ewro, skużawni, biex imbagħad jagħmilni le, ġewwiċċhom ħajibqa' aħna mxabbejn. Iżda quddiem din ir-rabja tal-partitarji Laburisti, il-Ministru Giulia Farrugia qalet li la ngħixu f'pajjiż demokratiku kull politiku jista' jagħmel il-kummenti li jrid. Aħna din f'pajjiż demokratiku jfisser illi ġurnalist jagħmel ix-xogħol tiegħu, jagħmel il-mistoqsijiet tiegħu kif qed tagħmel bħalissa, pajjiż demokratiku fejn il-politiku jgħaddi l-kummenti tiegħu. Min-naħa l-oħra, il-Ministru Farrugia ma kienx komda twieġeb jekk Edward Zammit Lewis kienx qed jirreferi għaliha meta qal li fil-kabinett hemm tfal u pożi u b'kompetenza politika zero. Minflok batitna nistaqsu lilu. Ma jisimniex Dr. Zammit Lewis, dik il-mistoqsija minn lilu. Indikazzjoni ċara kemm il-membri parlamentari Laburisti huma skomdi quddiem din is-sitwazzjoni. Madankollu huma qed ikollhom jiddefendu lil kollega tagħhom wara li Zammit Lewis baqa' jsib l-appoġġ tal-Prim Ministru. Mal-Prim Ministru nitkellem kuljum, għandna relazzjoni li ovvjament inżommu għall-kurrent ta' dak kollu li nkunu qed nagħmlu. Sa dan it-tant propju biex jevita li l-medja fuq dan is-suġġett jaħraq, il-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar jiem kellu żewġ okkażjonijiet pubbliċi fejn evita milli jistieden lill-medja, żewġ inaugurazzjonijiet li għalihom ma ħareġ l-ebda sejħa għall-ġurnalisti.